Ġew fi tmiemhom l-inkjesti djoċesani għal kawżi tal-beatifikazzjoni u l-kanonizzazzjoni tal-koppja Henry u Ines Casolani. B'dan jfisser li din l-ewwel koppja lajka Maltija li nagħlaq il-proċess djoċesan għal kawża tal-beatifikazzjoni u l-kanonizzazzjoni tagħhom. Id-dokumentazzjoni u x-xhieda li nġabru mill-2015 f'dawn iż-żewġ inkjesti issa se jintbagħtu Ruma sabiex id-Dikasteru tal-Kawżi tal-Qaddisin fih dan is-Santa Sede jeżamina l-informazzjoni miġbura dwar il-ħajja qaddisa u l-fama tal-qdusija ta' din il-koppja. Il-postulatur li kkoordina l-ħidma fuq iż-żewġ kawżi kien Patri Josef Xiberas filwaqt li x-xhieda ġiet miġbura minn membri tat-Tribunal Metropolitan. Il-ġimgħa filgħaxija sar ir-rid tal-għeluq tal-inkjesti qudiesa li tmexxiet mill-Arċisqof Charles Scicluna. Din saret fil-Knisja Parrokjali ta' Santu Wistin fil-Belt Valletta, l-istess knisja li fiha Henry u Ines Casolani iżżewġu 80 sena ilu. Fost il-mistiedna preżenti għall-għeluq tal-inkjesti kien hemm il-President Miriam Spiteri de Bono, l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona u Cecilia Casolani, bint il-koppja Casolani u llum is-Superjura tad Dar Sagra Familja f'Ħażabbar.